Jina, qabel ma mmur għal-reklam, irrit ngħidda, il-Partit Nazzjonalista illum għazzarda joħroġ starrija stampa biex jiddevja l-attenzjoni fuq dak li jeddej palissa fuq il-kap tiegħu Simon Busuttil fuq nies bħali, fuq Glenn Bedingfield, fuq Luke Dalli, fuq Ramona Tard, insomma għall-inqas dawk li qegħdin nikkontribwixxu hawnhekk bħala volontira fuq dan l-istazzjon. Huwa tal-mistija li il-fatt li ħaddieħor jipprova jagħmel dak li dejjem konna nagħmlu. Jiena ja kulħadd jafni li jon ġurnalist, Glenn Bedingfield ukoll kun jafu li ġurnalist, Ramona Tard kulħadd jaf li huwa ġurnalist, ma jfissirx li jekk għandna xogħol X ma nisax nagħmlu x-xogħol Y, aħna maħniex hawn biex nagħmlu apoloġiji lil ħadd. Palma kienu id-deputati li hemm bħalissa tal-Partit Nazzjonalista fuq il-bankijiet tal-Oppożizzjoni kien hemm min fosthom kien fis-segretarjati ta' ministri li kontestaw l-elezzjonijiet, tajru l-Ministru li kienu qed jaħdmu fuqu u llum huma deputati. Min huma daw? Diżlieda u kwistjonijiet kollha ta' ejra li fuq min qed jaqla kemm u di tispiċċa darba l-dejmu fuq kollox. Id-dritt tal-espressjoni, id-dritt tal-assoċjazzjoni li tajru n-nies bħali u li kienu darba jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista hija inaċċettabbli. Jekk qed tiġġieldu għad-demokrazija, iġġieldu għalina li nippruvaw nippreservaw dik id-demokrazija. U a propositu, jekk għall-Partit Nazzjonalista jiena mostru li ħloqtu intom stess. Allura, ħodu paċenzja, taggravawx l-affarijiet. Pubbliċità.